Jien Paul John se nwassallek id-39 edizzjoni tal-Oroskopju. Mit-tnejn 25 ta' Jannar sal-ħadd 31 ta' Jannar. F'din it-tieni ġimgħa fiż-Zodjaku ta' Aquarius se tlaqana sabiex inkomplu nħarsu aktar il-madwar personalitana. Iżda kif ukoll irridu nafu nqasmu l-ħajja ta' bejn il-ħidma u l-eżistana. Il-bilanċ għalhekk għandu jinħass sabiex dan jaffetwa kompletament il-madwar komplut tagħna. Nibdew mill-ewwel Zodjaku għal din il-ġimgħa, Aquarius mill-20 ta' Jannar sa 18 ta' Frar. Għalik Aquarius huwa mument li issa ma toqgħodx lura mill-pjanijiet li għandek f'moħħok u titwettaq. Huwa żmien opportun għalik li dan it-twettiq jibda jseħħ. Importanti li jkollok aktar twemmin ġewwa fik. Temmen li dak li inti se twettaq huwa biss għal ġid tiegħek, ovvjament għal aktar stabilità. L-aktar jum ideali għalik il-din il-ġimgħa huwa dak tat-tlieta, dati ideali għalik il-din il-ġimgħa huma il-25, il-27, il-29 u 30 Aquarius magħrufin kemm huma nies ta' fema soda. Pixxes mit-19 ta' Frar sal-20 ta' Marzu. Għaż-Zodjaku ta' Pixxes huwa mument fil-ħajja tiegħek fejn se jagħmlek aktar matur sabiex bekk taraf iżjed ir-responsabilità ta' dak kollu li hemm madwarek. Huwa mument li se jagħmlek taraf tippjana aħjar u binqas fix-xkien. Taqtax qalbek u ħares il-quddiem għax għandek ħafna sitwazzjoni tajbin resqin lejk. L-aktar jum ideali li għal-din il-ġimgħa huwa dak tas-sibt, dati ideali għal-din il-ġimgħa huma l-24, 26, 28 u 29, pixxes huma magħrufin li jimxu mal-mument. Aries, mill-21 ta' Marzu sa 19 ta' April. Għaż-Zodjaku ta' Aries se jagħmlek tara fit-tajjeb ta' dak li inti għandek, bekk inti ssaħħaħ u tara f'aktar l-abilità li inti tipossedi ġewwa fik. Hekk se tkun tista' tanalizza dak li ġej lejk. Diversi opportunitajiet hemm resqin lejk b'aspetti ġodda, għalhekk araf sew dan sabiex futurek ikompli jissaħħaħ. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak ta' tnejn, dati ideali għalik għal din il-ġimgħa huma 25, 28, 29 u 30 Aries magħrufin għat-tmexxija intensiva tagħhom. Taurus mill-20 ta' April sal-20 ta' Mejju. Il-bidu taż-Zodjaku ta' Taurus għalik se jofrilek li taraf li m'intix tlaħħaq l-aspettiva li inti kkommettejt għaliha. Dan fil-ġimgħat li ġejn ovvjament se joħloq inċertizza madwarek. Għalhekk minn issa inti tibda tirranġa dan in-nuqqas sabiex bekk f'dawn il-ġimgħat taraf taqbad dak ir-ritmu mitlub u meħtieġ minnek. Għalhekk araf sew dan. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa. Dati ideali għalik għal din il-ġimgħa huma 25, 26, 28 u 29 Taurus magħrufin għat-tfassir dettaljat tagħhom. Gemini mill-21 ta' Mejju sal-20 ta' Ġunju. Għaż-Zodjaku għalik Gemini se jagħmlek taraf iżjed tkun aktar paċenzjuż. Jekk inti taraf iżżomm il-paċenzja, is-sitwazzjoni ta' madwarek tista' tieħu xejra b'mod differenti u tagħmlek f'dik il-linja tant mixtieqa u adattat għalik. Iżda, jekk titlef il-paċenzja, dan jaf joħloq sitwazzjoni komplikati. Li żgur mhux il-mument għal dan, għalhekk irrifletti. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ħamis, dati ideali għalik għal din il-ġimgħa huma dawn 25, 27, 28 u 29 Gemini huma magħrufin għall-komunikazzjoni u abilità tagħhom. Cancer mill-21 ta' Ġunju sa 22 ta' Lulju. Għalik għaż-Zodjaku ta' Cancer se jagħmlek taraf aktar il-vantaġġi li hemm iduru miegħek bħalissa. Żgur qed tħoss li wasal il-mument fejn tittaraf aktar dak li twettieq fil-madwar tiegħek, dak li verament huwa vijabbli għalik, sabiex minn issa inti tibda tesprimi b'mod kalm dak li tħoss u li tixjieq. Ħares il-quddiem biss. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-erba', dati ideali għalik għal din il-ġimgħa huma dawn 25, 26, 27 u 30 Cancer magħrufin għall-gwida pożittiva li huma jafu joffru. Leo mit 23 ta' Lulju sa 22 ta' Wissu. Għalik, Zodjaku ta' Leo huwa mument li taraf u tirrikonoxxi aktar spazju għalik, sabiex dan l-spazju tal-aħħar naqas u jidher li qed ikun affettiv madwarek. Kawża li m'intix tkun infokat biżejjed, għalhekk issa tittaraf li hemm bżonn aktar konċentrazzjoni b'mod speċjali minħabba pjanijiet li inti tixtieq tibda twettaq. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa huwa dak tas-sibt,
dati ideali kal din il-ġimgħa huma dawn 24, 26, 28 u 30. Lejha huma magħrufin bħala persuni ta' determinazzjoni kbira. Virgo mit 23 ta' wissu sa 22 ta' Settembru. Għalik, iż-Zodjaku ta' Virgo huwa mument ta' enerġija pożittiva li se tagħmlek aktar organizzat sabiex soċjalment tibda tkun aktar pożittiv. Dan huwa dak li inti issa trid tkun infokat dwaru sabiex il-miri li inti tlaħħaq ikun għalhekk mill-ħuq. Araf żid il-fokazzjoni tiegħek sabiex tilħaq aktar stabilità madwarek. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa huwa dak tat-tlieta, id-dati ideali għal din il-ġimgħa huma dawn 25, 28, 29 u 30 Virgo huma magħrufin għall-abilità u twemmin fihom infushom Libra. Mit 23 ta' Settembru sa 22 ta' Ottubru. Għaż-Zodjaku ta' Libra se jagħmlek bħal qishek qed tara l-affarijiet madwarek mhux kif tixtieq int, iżda xorta żomm ilek pożittiv. U jekk tagħmelek din il-fażi fi żmien qasir se tgħaddi u tkun tista' tkompli tavvanza f'dak li inti titwettaq. Mument li inti tara fl-aqal tiegħek sabiex itkattir iseħħ għalhekk tajjeb tirrifletti. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa huwa dak tal-ġimgħa. Dati ideali għal din il-ġimgħa huma dawn 26, 27, 29 u 30 Libra huma magħrufin bħala persuni attivi ħafna. Scorpio mit 23 ta' Ottubru sal 21 ta' Novembru. Iż-Zodjaku għalik Scorpio se jagħmlek taraf li inti tibda tħossok aktar sigur, aktar ċert minn dak li se tkompli tippjana. Dan huwa moment importanti ħafna lik li tibda tħossok iffokat aktar meta l-ħajja ta' madwarek se tibda tieħu forma differenti. Għalhekk tajjeb li tirrifletti u taraf iżjed. L-aktar jum ideali għalik għal din il-ġimgħa huwa dak tal-erba', dati ideali għalik għal din il-ġimgħa huma dawn 24, 26, 28 u 29. Scorpio magħrufin għall-flessibilità tagħhom. Sagittarius mit 22 ta' Novembru sal 21 ta' Diċembru. Iż-Zodjaku għalik Sagittarius huwa moment ta' riflessjoni, moment ta' pjanar, moment ta' deċiżjonijiet. Minħabba dak li ġej f'dawn il-ġimgħat issa trid tkun aktar imħejji, aktar minn qatt qabel. Għal dak li inti risa' lejk. Għandek bżonn ta' aktar attenzjoni minn qatt qabel minħabba r-responsabilità li int dieħel għalija. Għalhekk irrifletti. L-aktar jum ideali għal din il-ġimgħa huwa dak tat-tnejn, dati ideali għal din il-ġimgħa huma dawn 25, 27, 29 u 30, Sagittarius huma magħrufin għall-mod devozzjoni tagħhom. Bekk naslu għall-aħħar zodjaku għal din il-ġimgħa. Ovvjament Capricorn mit 22 ta' Diċembru sa 19 ta' Jannar. Għalik, iż-Zodjaku ta' Capricorn ser ikun moment sabiex taraf iżjed il-kalmizza. Dan sabiex grazzi għal din il-kalma, int kun tista' taraf tiffoka dwar il-bidla li qed tersaq lejk. Għalhekk f'dawn il-ġranet ġejjin int tkun aktar iffokat sabiex dak kollu li hemm bżonn jitweta ikun biss kif verament tixtieq int u mhux oltre. Aktar jum ideali huwa dak tal-ħamis, dati ideali għal din il-ġimgħa huma dawn 25, 26, 27, 29, Capricorn huma magħrufin għad-direzzjoni pożittiva tagħhom. Bekk, ikkonkludejna l-oroskopju u naslu għall-kompetizzjoni. Kompetizzjoni li tista' tribħek il-kalendarju Zodjaku ovvjament immossa minni għal-valur ta' 15 euro kif ukoll għandek voucher bi skont 10% għat-trattament ta' sbuħija u wkoll fuq pariri ta' dieta ġentilment mogħtin minna minn Angels and Crystals Beauty and Wellness Salon ta' ġewwa Marsa Skala. Mistoqsija faċli. Iż-Zodjaku ta' Aquarius taħt liema elementi jaqa'? Taħt l-element tan-nar, taħt l-element tal-arja, jew taħt l-element tal-ilma? Mela, mistoqsija għal din il-ġimgħa. Iż-Zodjaku ta' Aquarius taħt liema elementi jaqa'? Taħt l-element tan-nar, taħt l-element tal-arja, jew taħt l-element tal-ilma? Ibgħat it-tweġiba tiegħek b'SMS fuq 7949-5804 u l-ewwel seba' risposti tajba jingħataw rigali imsemmijhom fuq li huma l-kalendarju Zodjaku u voucher ta' sbuħija u trattamenti u dieta mogħtija minn Angels and Crystals. Għalhekk ikkompeti u dejjem irbaħ. Dan kien l-oroskopju għalik għal din il-ġimgħa. Napprezza l-like tiegħek fuq il-paġna tiegħi Paul John 13 u anke l-kummenti li tgħid inti forsi tixtieq tgħaddi. Jekk inti tkun trid informazzjoni personali dwar iż-Zodjaku tiegħek, ibgħatli SMS fuq 7949-5804. Waqt li nixtieq il-kumplement ta' ġimgħa mimnija pożittivita u aspirazzjoni, Paul John bħal dejjem jgħidlek namaste.